Pajjiżna jeħtieġ riformi aktar ġusti u inklusivi fejn ħadd ma jitħalla barra. Kien dan il-messaġġ li twassal waqt it-tnedija tal-manifest tal-membri tal-Kunsilli Lokali tat-tfal. It-tfal preżentaw li rappreżentanti tal-partiti politiċi manifest li jiġbor fih proposti maħsuba minn aktar minn 500 tifel u tifla kif ukoll adolescenti li jagħmlu parti minn 65 kunsill lokali tat-tfal madwar Malta u Għawdex. Dan il-manifest jinkludi fih 132 proposta għal Malta u Għawdex aħjar infassla fuq 6 pilastri ewlenin, fosthom il-komunità u l-ambjent, is-saħħa u l-well-being mentali, l-edukazzjoni, id-diversità u l-inklużjoni, it-teknoloġija, il-protezzjoni online u l-intelligenza artifiċjali. It-tfal qasmu esperjenzi, iddiskutew u proponew idejat tal-futur tal-komunitajiet ta' Malta u Għawdex imsaħħa wkoll minn riċerka xjentifika. F'diskors li waslet waqt din iċ-ċerimonja, il-President Emeritu u l-fundatriċi ta' The Malta Trust Foundation for the Well-Being of Society, Mary Louise Colero Preka, qalet li it-tfal għamluha ċara li din mhijiex biss sejħa biex il-partiti jisimgħuhom iżda biex il-proposti tagħhom jiġu kkunsidrati b'serjetà. Hija saħqet li l-ġid konkret iseħħ meta tfal jingħataw spazju fejn fih ikunu jistgħu jitkellmu u jiddiskutu. Dan il-manifest jirrappreżenta il-vuċi kollettiva ta' tfal li tassew jimpurtom mill-futur ta' pajjiżhom. Preżenti għat-tnedija ta' dan il-manifest kien hemm ir-rappreżentanti ta' żewġ partiti politiċi.